This is the night! F'Mejju li ġej, Kurt Calleja bil-kanzunetta This is the Night se jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest fl-Azerbajġan. Fil-festival li sar is-sibt fl-MFCC ta' Għali, Kurt Calleja kiseb il-maġġoranza tal-punti kemm mit-televoting kif ukoll mill-ġurija, total ta' 84 punt. Fl-ewwel kummenti tiegħu Kurt Calleja qal li jħossu onorat għall-aħħar u li se jkun qed jieħu din ir-responsabilità bis-serjetà. Tkun learning curve għalli esperjenza li żgur minn ixħan insa malaj. Looking forward ħafna għal kull moment, mhux biss dawk 3 minuti, imma l-proċess kollu, li minni artist iktar matur. Nhar il-ħadd li ġej Kurt se jkun qed jieħu sehem fil-Festival ta' Azerbajġan bħala parti mill-promozzjoni tal-kanzunetta Maltija. Dan minkejja li Azerbajġan mhux se jkun qed jivvota fis-semifinali fejn se tikkompeti Malta. Ma' One News Kurt Calleja jammetti li ma kienx il-favorit li jirbaħ, tant li ħasem l-iktar biex jaqta figura tajba. Aħna dejjem għamilna l-effort tagħna li nagħmlu show tajjeb. Il-dover tagħna ma kienx li nerbħu, il-dover tagħna kien biss li aħna nagħtu show tajjeb. Illi dak li aħna nagħmluh sew, b'disciplina, nieħdu pjaċir nagħmluh. Fl-aħħar mill-aħħar il-ġurija u l-udjenza kienu illi bidlu forsi ħsieb minn fil-li kien ħajvota xaħat u forsi vota li n-nabbat wara. Fil-festival, Claudia Faniello klassifikat fit-tieni post bil-kanzunetta Pure, waqt li Ember bil-kanzunetta Answer with Your Eyes ikklassifikat fit-tielet post. Fis-serata finali pparteċipaw 16 kantant u kantanta u x'se jiġri fit-3 xhur li ġejjin. X'ħajkun qed jiġri eżatt ma nafx għax din hija l-ewwel darba tiegħi. Li naf żgur qiegħed f'idej tajba ħafna li xanka jena tkellimt ma' Glenn u Glenn li għadda mill-istess esperienza tas sena l-oħra għalli li l-organizzazzjoni hija tajba, l-esperienza hija kbira. Ħajkunu qegħdin anka ovvjament jgħinuni għaliex jien għadni relattivament ġdid għall-medja nittekilja modi kif nistgħu nwieġbu l-press anka barra minn Malta. Intant il-Partit Laburista permezz tal-kelli mal-kultura Owen Bonnici awgura l-kantant żagħżugħ Kurt Calleja u lill-band tiegħu. Qal jinsab konvint li Kurt Calleja se jkun qed jagħmel unur lil pajjiżna fil-Eurovision li se jkun pjattaforma importanti kemm għal Kurt kif ukoll għat-tim Malti li se jmexxu l quddiem id-diska bl-aħjar mod. Il-Partit Laburista ferħu wkoll il-kantanti u l-artisti l-oħra li pparteċipaw fil-festival.